Numru ta' persuni ġew arrestati wara l-inqabdu bid-droga fi stabbilimenti f'Bormla. L-arresti saru wara rejd kbir mill-iskwadra ta' kontra droga f'diversi stabbilimenti f'Misraħ Gavino Gulija f'Bormla. Ir-rejd sar kmieni 3 wara nofsinhar. Membri mill-Special Intervention Unit jidħlu f'attaħwienet armati sa' snienhom sabiex jagħmlu tfittxijiet neċessarji. Uffiċjali tal-Pulizija deru jagħmlu tfittxijiet kemm fuq persuni li kienu fil-ħwienet kif ukoll tfittxijiet fil-ħwienet. Fost oħrajn il-Pulizija deru jfittxu f'ħanut tal-pastizzi li ma tfittxijiet irriżultaw fin-negattiv u ma saru l-ebda arresti minn dan il-ħanut. Dan ir-rejd segwa għadd operazzjonijiet oħra li tul l-aħħar xhur ħallew il-frott mixtieq hekk kif inqabdet ammont sostanzjali ta' droga mit-toroq Maltin, kif ukoll tressqu numru ta' persuni l-qorti.